Din hija l-edizzjoni numru 773 fis-sensiela ta' Mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum se nisimgħu minn Bahjat, Shaun Farrugia, K.A.R.R, Kaya u Franklin, Nina Wright, Victoria Osbourne, Saving Alexis, The Freuds, The Myth, Reborn u Christabelle Scerri. Ma biex nibdew illum, għandna din minn Aidan. Nice to meet you. What's your name? Soon as I saw you, I knew that you know a little something about me. Love's a gamble. Do you wanna play? Head to the arcade where I know they break me when it's stuck on replay. I won't blame you if the sun sets and it's over. It hurts to know that we're both afraid, so I'll stay away. Backseat kiss me in the afternoon, next on the color of a new tattoo. Tell me, is it obvious or you're really saying the truth? You think that's the way true lovers do? You got me for a sec, I touched the moon. I can feel it happen, slowly dancing to the air. I hate that you don't know it yet. I hate that you don't know it yet. Ticket standing by the piano case. You say, can we do another round just like that? I say, one more game. I won't blame you if the sun sets and it's over. It hurts to know that we're both afraid, so I'll stay away. Backseat kiss me in the afternoon, mixed on the color of a new tattoo. Tell me, is it obvious or you're really saying the truth? You think that's the way true lovers do? You got me for a sec, I touched the moon. I can feel it happen, slowly dancing to the air. I hate that you don't know it. Yeah, we're not having conversations. I don't care if they might judge my own name. Will I die from the shame? Yeah, in the morning I still love you. There is nothing right, you're used to the truth. There's no me without you. Backseat kiss me in the afternoon, mixed on the color of a new tattoo. Tell me, is it obvious or you're really saying the truth? I hate that you don't know it yet. Goddamn, you cut me. I thought you loved me. Goddamn, you fucked me. My God, you got me. Goddamn, you cut me. I thought you loved me. Goddamn, you fucked me. My God, you got me. Goddamn, you cut me. I thought you loved me. Goddamn, you fucked me. My God, you got me. Goddamn, you cut me. I thought you loved me. Goddamn, you fucked me. My God, you got me. Man on the Moon mill-album Cowboys Don't Cry ta' Aidan tiftaħ l-edizzjoni tal-lum ta' Mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Hija l-poddata numru 773 permezz ta' ToniSant.com, imma wkoll l-10 programm għar-radju fit-8 staġun fuq Campus 103.7 fejn nitaqgħu kull nhar ta' ħamis fil-għaxija fis-6 u bada programm jerġa' jittenna fil-11. Fl-ewwel parti nikolli diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar bħal din li ftaħna biha ta' Aidan, il-Man on the Moon, u bagħad ikollna wkoll fit-tieni parti kurzita jew jien insomma jkolli kurzita. Il-kurzita tal-lum se tkompli ma' kif kienet fl-aħħar 5 ġimgħat, ġifieri x'sibt fl-arkivi tal-Yahoo Mail tiegħi dil-ġimgħa. U fit-tielet u l-aħħar parti għandna kollna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Bizzilla ta' Christabelle Scerri illi issa qed jinħareġ mill-ġdid permezz ta' Spotify. U allura ħan li nkomplu baktar diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar, din minant Bahjat jisimha Ħajja Ħdejja. Kif jista' jkun when I let you see my scars, you didn't go, and you're here with open arms, 19th of June. Thought you'd be another page, a déjà vu.
know. Oh baby, baby, I got used to hiding from the light, but something in the way you see my scars heals me inside. Oh baby, baby, Ħdejja, Ħdejja, irsa Ħdejja, Haya, you and I turning tides. Oh Ħdejja, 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 irsa Ħdejja, Haya, like a prayer, you just take me there. All my life I've waited for this moment, so hold it. Ħdejja, Ħdejja, irsa Ħdejja, Haya, irsa Ħdejja, Ħdejja. I'm going to that when I laid and asked to start about where you're at. You show up at my door and just like that, you made me feel like maybe I could get attached. And I'll get sad. Oh baby, baby, född och snin will jag misständig. And now you're finally here, I'm terrified to be happy, habibi. Oh Ħdejja, Ħdejja, irsa Ħdejja, Haya, you and I turning tides. Oh Ħdejja, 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 irsa Ħdejja, Haya, irsa Ħdejja, Ħdejja. Ħdejja, irsa, Ħdejja, irsa, Ħdejja, irsa, Ħdejja, habibi, Ħdejja, irsa, Ħdejja, irsa, you and I, irsa, just Ħdejya, habibi, Ħdejya, Ħdejya, irsa Ħdejya, Haya, you and I turning tides. Oh Ħdejja, Ħdejja, irsa Ħdejya, Haya, like a prayer, you just take me there. Irsa, Ħdejya, irsa, Ħdejya, irsa, Ħdejya, habibi, Ħdejya, irsa, Ħdejya, irsa, Ħdejya, irsa, Ħajja Ħdejja mela-mek minant Bahjat waqt mużika ieħor flimkien miegħi Toni Sant tikseb ċertu popolarità fil-klassifika tal-iTunes din u l-klassifiċi kellna ċans li nitkellmu dwarhom drabi oħra nittamelli forsi nerġgħu nħarsu lejhom fil-ġimgħat illi ġejjin. Il-ġdida ta' Shaun Farrugia issa jisimha Heading Home. I was led by the city lights. I was chasing a dream since I was young. I was blinded and mesmerized, thought I needed nothing more. Then I fell for a pretty girl. We just happened to be from the same town. I was lost till she turned me back around. On my way, heading home. I'll be there. I was gone. In my heart it felt so wrong. Oh, God knows I'm not giving up, not giving in. I'm heading home, back to that place, that special place where I belong. So show me the way. It's been too long. I'm heading home. Now I'm telling you how it is. I built a front up to hide the way I feel. Wasn't good at admitting it. Then the walls came tumbling down. No, I don't regret anything. All the twists and the turns, they led me here. Took a while, but I finally found some peace. On my way, heading home. I'll be there before you know.
Heading Home minant Shaun Farrugia waqt mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fl-ewwel parti nsemmakom diski ġodda illi ħarġu dan l-aħħar u ġdida ma jidher li għadna smajta kważi mkien din minant K.A.R.R bil-vuċi ta' JJ Mist din hija Runaway Heart. Runaway Heart minant il-K.A.R.R bil-vuċi ta' JJ Mist qaribna lejn tmiem l-ewwel parti ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fl-ewwel parti jien insemmakom diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar u fost dawk li għandi hawnhekk biex nisemmakom illum għandi din minant Haya u Franklin din jisimha Id-Dawl ta' Għajnejja. Fil-ħarsa tajlik sbieħ il-maħtak li dejjem ħlomtu xtaqt nemmen li jint mibbaw kont mill-anġlu ħlejju ta' destin li tbissim li bossa u miej kien tassew ħani inti xemx ta' ħajti per għatis leċ f'kull jum
kuljum mudlam. Inti l-gwida tiegħi Meta ruħi ma ssib serħan. Inti l-wens li nfittex f'kull moment nixtieq tejja u żżomm f'idejn idejk għax inti d-dawl għajnejja. Naf li kull jum prezzjuż hekk flimkien qed naqsmu tal-vjaġġ. Wassalna nagħmlu l-akbar pass U kura tsibna aħna llum b'xorti kbira jien nisqar. Ili ħdejk ta' kull lodwa ser inqum. Inti x-xemx ta' ħajti Ferqa tisreċ f'kull jum mudlam. Inti l-gwida tiegħi meta ruħi ma ssib serħan. Inti l-wens li nfittex Lek f'kull moment nixtieq tejja u żżomm f'idejn idejk għax inti d-dawl għajnejja. Jekk għad il-marteb jaħkem għalin u forsi ġismi jinħas titqil. Fuq ikkindur għas-sabbo Ma ġebi ser itsejbek f'kull Inti x-xemx ta' ħajti Għad isret f'kull jum mudlam. Jum mudlam. Inti l-gwida Gwida tiegħi meta ruħi ma ssib serħan. Inti l-wens li nfittex f'kull moment nixtieq tejja u żżomm f'idejn idejk għax inti d-dawl għajnejja. Inti x-xemx ta' ħajti Inti l-wens Inti x-xemx ta' ħajti. Inti l-wens li U bid-dawl ta' Għajnejja ta' K.A.R.R u Franklin għana ġenaf tmim ta' l-ewwel parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant għallum. Jena f'din il-parti indoq diski u recordings oħra li ħafna drabi anka tirrakkomandaw li intom stess mhux biss semmijaw segwaċi ta' Mużika Mod Ieħor imma naturalment mużiċisti u kantanti li jsegwu Mużika Mod Ieħor regolarment kif għamiltu għal dawn l-aħħar 20 sena. Il-kuntatt bħal dejjem isir b'mod mill-aktar faċli permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Wekku li niġu għattini parti. Fit-tini parti jien ikolli kurzita u naqsama magħkom u sankomplu bil-kurzita li introduċejt 5 ġimgħat ilu din hija din. X'sib fl-arkivi tal-Yahoo Mail tiegħi dil-ġimgħa. Just wanna bim bam,
just flip me with your tongue. This my body cause I'm a sweet treat. Come prove to me that no other can compete. Rat-tat-tat-tat, banging on the bedboard. Under the sheet, hot body freak Nick. Me wanna champion that can go so strong. Me wanna champion that can do me so long. Long, long, bim bam. Long, long, bim bam. Long, long, bim bam. Long, long, bim bam. Your eyes have this glow. Your smile says hi even without hello. Dreaming of the kind of love that dreamers only dream of. Wanting you to know my loving is forever. When we come home, we just wanna bim bam. Caress me slowly, just flip me with your tongue. Taste me body cause I'm a sweet treat. Come prove to me that no other can compete. Rat-tat-tat-tat, banging on the bedboard. Under the sheet, hot body freak Nick. Me want a champion that can go so strong. Me want a champion that can do me so long. Long, long, bim bam. Long, long, bim bam. Long, long, bim bam. Long, long, bim bam. Nina Wright u s-silta taħħa Waiting Hemmhekk, il-Maltin ta' barra. Kellna ħafna minnhom dawn f'dawn l-aħħar 20 sena waqt mużika mod ieħor u jibqgħu għaddejjin anke regolarment. Għandna oħra hawnhekk ara Victoria Osbourne ta' jisimha Counting Butterflies. The day that I wrote my first verse, I put my heart and soul into those words. I didn't know what that was worth. I got butterflies. I knew that I'd met my best friend when she said just what I was thinking. And it's been 20 years since then. I still get butterflies. So when my mind won't let me sleep, I don't count minutes, don't count sheep. I found the solace that I seek, counting butterflies. I count my butterflies. The first time you said you loved me, and you kissed me softly, tenderly, I knew this was how love should be. And I got butterflies on my butterflies, so many butterflies. When my mind won't let me sleep, I don't count minutes, don't count sheep. I found the solace that I seek, counting butterflies. I count my butterflies. 'Cause I didn't realize when I made them
counting butterflies and counting butterflies. So if your mind won't let you sleep, don't count the minutes and don't count sheep. You'll find solace, strength and peace. Count your butterflies. Counting Butterflies hemmhekk mela minant Victoria Osbourne. Dawn huma fost il-files ta' diski illi sibt fil-Yahoo Mail tiegħi din il-ġimgħa. L-idea li nintroduċejt madwar 5 ġimgħat ilu issa qegħdin tkompli llum u forsi anke fl-edizzjoni li jmiss naraw x'sibt fl-inbox tal-Yahoo Mail tiegħi meta kont qed inħassar kwantità kbira ta' emails b'attachments kbar li huma diversi tracks li rċevejt minn mużiċisti u kantanti li jitolbuni nikkunsidra xi ħaġa ġdida tagħhom għal waqt xi edizzjoni ta' mużika mod ieħor. Dawn jidhru li huma minn madwar 10 jew 15-il sen ilu għandna Saving Alexis issa Ocean Deep. Ocean Deep ta' Saving Alexis, waħda minn uħut mis-siltiet li sibt jienu nħassar ħafna emails qodma illi ma ċandi bżonnhom iktar fil-Yahoo Mail tiegħi. Bħal pereżempju din ukoll minant The Freuds jisimha Out of Time. Walk
Out of Time mela minant il-Freuds minn dan il-Yahoo Mail tiegħi, siltiet mużikali naturalment qed inżommhom u uħut minnhom anke qed naqsamhom magħkom. U dan flimkien ma' uħut mill-aktar emails pertinenti li rċevejt matul is-snin, naturalment dawk qed inżommhom ukoll. Ma ħalli nisimgħu żewġ siltiet oħra, nisimgħuhom jinfila issa. Għanna xaħġa minn Reborn minn l-album li kienu ħarġu minn għalija fl-2012. Is-silta li se nisimgħu minn Reborn jisimha Falling, imma qabelhom dawn huma The Myth u tagħhom jisimha Crazy. Get this message through the release, you'll have to keep on going. Smile as I see you about the show, you will feel right and I'm okay. You because you believe that you are the shining star that lights my day. You don't know what it's like to hurt inside. Do those things a laugh for free, but it seems it don't go back to me so easy. I know that you will disagree, and I know you try so hard to even please me. Thank you, you're so kind, you're the best thing that ever happened to me. Oh, you're so well. I don't expect you'll comprehend, cause this complication's hard to understand. But here now, everything you see is make believe, don't ask why, cause I only feel safe from my love. I'm crazy, but you don't know what it's like to hurt inside. I've been deceived by the fate inside of me. My own beliefs have ripped me off.
I've put more trust in you to worship me. But since then I began to I will take all the blame on me for the seeds that I let grow. I'm now an addict to your deception, and mostly you just make me crawl. Drawn into your eyes, can't help myself, I'm falling. Throwing out my die, your dreadful voices calling me, but you're too blind to see. I'm trying to be free. I'm a beggar in your dream. Every day I'm tempted to leave you, just before tomorrow comes. The more my restless thoughts to sleepy ground, the more the crave begins to scowl. Drawn into your eyes, can't help myself, I'm falling. Throwing out my dice, your dreadful voices calling me, but you're too blind to see. I'm trying to be free, I'm just a beggar in your dream. Drawn into your eyes, can't help
U bis-silta Falling minant il-grupp Malti Reborn u qabel smajna Crazy minant The Myth, għanna ġena f'tmim ta' tini parti ta' mużika ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn komplejt nara x'qed insib fil-Yahoo Mail tiegħi kienu naddaf kwantità kbira ta' emails din il-ġimgħa. Naħseb il-ġimgħa d-dieħla nkomplu u għandha mnejn tkun l-aħħar waħda ħalli mbagħad anke naraw xi kurzitajiet oħra. Jekk inti li qed tisma'na għandek xi kurzità u tixtieq li nesplorawha flimkien, iktibli. Dan isir b'mod mill-aktar faċli bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li ssiba fuq ToniSant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti għana kolna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Bizzilla ta' Christabelle Scerri. Warda tiftaħ, safja tfewwaħ, tferraħ qlub kull min jara. Xejn jimporta ix-xewk tagħha, kulħadd jieqaf jammira. Ma ftit ftit titbil fis-tibda u l-ġmil tagħha blonk jintem. Tagħti lok għal warda oħra tal-ġmil tagħha spiċċa sem. U dil-warda inni nixfet jiġri li tina tal-ġemb fil-isbejħa f'bnazzi sbejja jaqa' fuqha kull maltemp. Spiss il-bniedem illi jimrat f'moħħu jajja jibda jmil u jiġrilu bħal dil-warda li tintefa fil-barmil u jispiċċa ħadd ma jifmu u jitwarrab minn kulħadd fejn is-soltu dejjem jitħak bitbissima ma jkun qatt u bħal warda illi nixfet jiġri li jiena tal-ġemb ħajtu ddur minn bnazzi sbejjaħ jaqa' fuq kull maltemp. Imma jekk il-kura jfittex ħajtu terġa' tibda tfuq u bħal warda oħra jimbet bniedem ġdid li jħurruh u bil-fwieħa ġdida tiegħu ikompli sebbaħ il-ħolqien. Mart il-moħħ jista' jitfejja, il-moħħ jerġa' jsib islim u bħal warda ġdida jikber jieħu post dik li spiċċat kollu qawwa saħħa ġdida li jitrema ma jkun qatt. U bħal warda ġdida jikber jieħu post dik li spiċċat kollu qawwa saħħa ġdida li jintrema ma jkun qatt. Is-silta Warda Mek mill-album Bizzilla ta' Christabelle Scerri. Dan l-album oriġinarjament ħareġ fl-2016, ġveri 10 snin ilu, fuq CD kien ħareġ dak iż-żmien. Issa eżattament fl-14 ta' Mejju biex nkunu anka preċiżi, allura ftit tal-ġranet ilu madwar ġumatejn u nofs ilu, l-album nħareġ mill-ġdid fuq Spotify u pjattaformi digitali oħra. U għalhekk qed insemmakom diversi siltiet minnu llum. Isimgħu din mill-album Bizzilla ta' Christabelle Scerri. Din hija imħabba f'kemuna. Jien il-maħtek fuq l-iskuna li waslitna sa kemuna u dakuk bħal induna
Inżilna fil-bajja ta' San Niklaw, għajnejja bħal ġmielek qatt ma kienu raw. Ġewwa r-ramel jien ħallejt il-passi ħfief biex niġi ħdejk. Bqajt miexi warajk bħal dejjem mistur, bħal kaċċatur wara l-asfur. Rajtek tħares taħt il-lajn u wiċċek ħmar, iżda mhux bix-xemx. Int bqajt tila il-modija li twassala Santa Maria, dik il-bajja tant kennija kellha tkun id-destin tagħna tnejn. Waqaft taħt is-siġar u sibt il-ken, mix-xemx tiżressuna li ma tax ten. Hemmhekk rajtni risq għalejk, tbissimt li u jien poġġejt f'dejk. Tkellimna fit-tul u tħaqna l-kol, xi ġralek id-dar x'inqala x-xogħol. Għajnejk koħol imsaħrin, sarquli qalbi, serquli sħin. Inżilna fil-bajja ta' San Niklaw, għajnejja bħal ġmielek qatt ma kienu raw. Ġewwa r-ramel jien ħallejt il-passi ħfief biex niġi ħdejk. Tkellimna fit-tul u tħaqna l-kol, xi ġralek id-dar x'inqala x-xogħol. Għajnejk koħol imsaħrin, serquli qalbi, serquli Imħabba f'kemuna oriġinarjament niftakru għamnant Frank O'Neill u Tony Camilleri, naturalment mill-tard fi snin 70 il-billa snin 80 konna nisimawa regolarment anka fuq radio l-verżjoni ta' Christabelle Scerri hawnhekk mill-album tagħha Bizzilla. U għalkemm l-album huwa ppreżentat bħala ġabra ta' kanzunetti folkloristiċi Maltin, fi inkludi diversi kanzunetti li din il-kantanta nfisa partiċipat bihom f'diversi konkorsi bħal-muwa l-Anja tal-Poplu. Għonek kara f'kollaborazzjoni ma' Frank O'Neill, din per eżempju jisima Kif ħadu l-menti. Kemm imxiet maġlaj teknoloġija, ċeknet id-dinja u kull ma hemm fiha, saru distanzi u sirna villaġġ, maħutna jmutu bil-ġuħ u bil-għaġġ. Nafu x'qed jiġri f'kull rokna tad-dinja, ma naħsbuwix illi naqbżu il-linja. Messaġġi emails il-koll nippostjaw, iżda kultant samnieħer naraw. Kif robtu l-menti, miet ta' kummenti, naraw nisma' jien kuljum. Ħarbattu l-wires, għandi bżonn il-pliers, għaffe fisa kem settu. Tatu jew misluta, online kull minuta, jajdu hemm issib il-wens. Tibqa' xi seknaġa, ejja jgħid xi ħaġa, anke jekk ma tagħmilx sens. Jaqbel ma din, u min jaqbel ma ta' min iqasqas fuqek, jon kella jillajkjak, stessu ir-ritrat, jew pasta fuq il-plat, inġebtu x-xaffa l-barra, għal-babru ibbal-smat, ibbal-smat, ibbal-smat. Kif xobtu l-menti, miet ta' kummenti, naraw nisma' jien kuljum.
Ħarbattu l-wires, għandi bżonn il-pliers, ħaffe pisa kem seddum. Iva ħorrox borrox, kulħadd jifhem f'kollox, u xi moda nivvintaw. Sirna l-kondutturi fejnom il-valuri, laqwa li nimpressjonaw. Ngħid kelma jew tnejn, Bejn tlieta mnejn sa fejn, imorru fatruha u ma nasbuha xejn. Kull kelma li tingħad Mal-erba' tirjiħat, issir is-CV tiegħek, u forsi tittimbrak. tittimbrak. Christabelle Scerri u Frank O'Neill mill-anja tal-poplu ta' madwar 12 senilu jidherli kif ħadu l-elementi qed nisimgħu għax illum l-album tal-ġurnata huwa Bizzilla ta' Christabelle Scerri li oriġinarjament ħareġ fl-2016 fuq CD u issa ħareġ minn ġdid permezz ta' Spotify u pjattaformi digitali oħra. Siltiet oħra li hemm fih huma kanzunetti popolari Maltin ta' snin 70 u snin 80 b'arranġamenti sempliċi u kultant tassew ħelwin bħalma smajna hemmhekk l-imħabba f'Kamuna. Hemm ukoll din il-kompożizzjoni ta' Albert Friċċieri minn aktar minn 55 senilu. Din isimha Marija Tawitilajn minant Christabelle Scerri. Jekk qatt ma ħassejt in-nar tax-xemx, jekk int qatt ma nżilt fil-baħar blu, jekk lanqas bistaf xi fisser dal-kliem kif tista' tgħid min jien. Isimgħu l-istorja li jgħid ir-riħ mill-waraq tas-siġar u l-mewġ sabiħ kif ħarġet Marija fil-għodu l-ħadd ma reġgħet lura qatt. Witilajn ja fil-ġrajja għalkemm ħafna snin għaddew għax Marija is-sabiħa witilajn magħrufa sew. Min ġej jistenna baqal xejn. Witilajn ja fil-ġrajja għalkemm ħafna snin għaddew għax Marija is-sabiħa witilajn magħrufa sew. U hekk li qegħdin noqorbu lejn tmiem l-edizzjoni tal-lum ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant qed nisimgħu siltiet mill-album Bizzilla ta' Christabelle Scerri fejn ukoll silta li tagħti isimha lil dan l-album ta' Christabelle Scerri Bizzilla u allura se nagħlqu biha llum. Ġammarija du studenti seminarju u bennar dadlon krillom ma tatla fis jinġab dejt meħdimlu għalba tal-Bizzilla biex jilbisa ġammarija jsir qassis Vanġelista kif tkun tista' ser. Is-silta Bizzilla li tagħti isimha l-album ta' Christabelle Scerri li llum għażiltu bħala l-album tal-ġurnata għandna ġejna fit-tmiem ta' edizzjoni oħra ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Din kienet numru 773 fis-sensiela ssibu l-oħrajn kollha permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. Niltaqgħu wkoll fuq Campus 103.7 nkomplu niltaqgħu kull nhar ta' ħamis flaxija fis-6 u fil-11 u sakemm nerġgħu niltaqgħu darba oħra allura. Jira Toni Sant ma fadalli xejn li bħal dejjem minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa. Mużika Mod Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.